tal-qaħwa. Din il-mejda li għandna mifruxa qudiemna dolodu u bħalma jkollna ta' kull nhar ta' Ħadd tpoġġi qudiemna wieħed miż-żewġ sagramenti li Sidna Ġesu Kristu waqqaf u ordnalna biex nagħmlu. Is-sagrament tal-ikla tal-mulej. Bħalma qrajna l-ewwel darba li din l-ikla saret kien propjament dakinhar li Sidna Ġesu kien tradut. Minn dakinhar sallum il-ġurnata tal-lum għadna nagħmlu l-istess prattika fil-li naqbdu l-ħobs, naqsmuh u l-koll nieħdu minnu. U l-istess nagħmlu bl-inbit. Imma għaliex niklu u nixorbu? Għaliex Ġesu jgħidilna dan ġismi, dan demmi. Bla dubju, kull persuna biex issostni l-anfisha biex tgħix għandha bżonn kemm tiekol u kemm tixrob. Mingħajr ma tuħu dawn in-nutrijenti, persuna ma tistax tgħix, anzi tmut. Dan jgħid ukoll spiritwalment. Għaliex kull meta nieħdu semm minn dawn l-elementi, qegħdin permezz tal-fidi nieħdu nutrijenti spiritwali. Hekk kif niftakru fis-sakrifiċċju waħdini u dejjimi ta' Kristu li permezz tiegħu aħna lkoll mifdija. U hekk kif aħna niftakru li aħna dipendenti fuq l-ikel u x-xorb materjali għal ħajja fiżika tagħna, niftakru li aħna dipendenti fuq Kristu għal ħajja spiritwali tagħna. U bħalma qrajna wkoll għandna nibqgħu nagħmlu dan ta' sikwiet sakemm jiġi jgħidilna. Għaliex regolarment għandna bżonn niftakruh dan. Għaliex ta' sikwiet insibu ruħna nitbedu minn Alla filli nippruvaw aktarx ngħixu dipendenti fuq nfusna milli fuq Kristu. U lkoll nafu r-riżultat ta' dan li nippruvaw ngħixu fuq nfusna milli fuq Kristu huwa regress spiritwali. Issa hekk il-qsim tal-ħobs u l-inbit jissimbolizza is-sagrifiċċju ta' Kristu, ġifier il-mewt tiegħu fuq is-salib. Bla dubju l-kliem sakemm jiġi għandu jfakkarna li Ġesu huwa ħaj. Ġifieri li wara l-mewt kien hemm il-qawmien. Li xoxt li tiegħu ħafna qegħdin jiċċelebraw illum. Mhux dan il-qofol tal-fidi tagħna? X'niċċelebraw nagħmlu din l-ikla li kieku ma kienx hemm il-qawmien. Imma aħna nafu li Alla tagħna mhux Alla giddib. U l-qawmien tas-sew sar. U fih tistrieħ il-fidi kollha tagħna. Però mhuwiex biss li xoxtu huwa wkoll il-qofol tat-tama tagħna. Għaliex ġala darba Kristu urina li mhuwiex giddib u permezz ta' rebħa tiegħu fuq il-mewt nistgħu nkunu ċerti fis-salvazzjoni tagħna, aħna li nemmnu fih hija ċerta is-salvazzjoni tagħna tas-sew. U nistgħu nkunu ċerti wkoll mill-kliem li qal. U jekk immur u nħejji post għalikom nerġa' niġi. U nilqa' komandi biex fejn inkun jien tkunu intom il-koll. L-aħwa li għandna qudiemna mhix sempliċement ikla ta' ħobs u nbit materjali, hija bil-wisq aktar minn hekk. Hija akla spiritwali, hija akla ta' ċelebrazzjoni, hija akla ta' ferħ u ta' mħabba, hija akla ta' fidi, hija wkoll ikla ta' tama. Għaliex hekk kif inħarsu lejn dan il-ħobs u l-inbit u nersqu lejhom biex nieħdu semm, il-koll għandna niftakru u nifirħu fi Kristu li aħna poplu mifdi, li nservu naqdu Alla ħaj u li qed jasal dak il-jum fejn flimkien miegħu qegħdin qatt nerġgħu nixorbu minn dan il-frott tad-dilja fis-smewbit. Amen.